L-Europarlamentari Nazzjonalista David Casa li qed jerġa' ipoġġi ismu għal Partit Nazzjonalista fl-elezzjoni li ġejja ta' 8 ta' Ġunju tenna li se juża l-lodda tiegħu fi Brussell. F'intervista mal-Malta Independent, David Casa tax jifhem li se jibqa' jaħdem kontra Malta. U jiena lest li nuża t-tools kollha tiegħi fi Brussell. Casa li Bernard Grech iġġustifikah li se jagħmel gwerra qaddisa kontra l-laburisti kompla bl-istess narrattiva f'intervista li fiha beda jattakka lil kull min jiġi fil-sienu. Jien li nassigurak huwa dan li jekk ħaniġi elett jiena, żgur ħanagħmel ħilti kollha fil-Parlament Ewropew biex inkomplu din il-battalja. Casa sostna wkoll li għandu nies tiegħu fil-Parlament Ewropew. Jiena għandi nies fil-Parlament Ewropew. F'intervista sħiħa infex f'attakki u jgħid li jtajjar lil dak u lil ieħor li ma jaqbilx miegħu. Intajjar il-Kummissarju tal-Pulizija l-ewwel wieħed. Fl-istess intervista kompla bis-soltu narrattiva tal-partit ta' Bernard Grech li tiegħu kollu tajjeb u ta' ħadd ieħor kollu ħażin. Aħna l-istituzzjonijiet fi żmienna ngħidu l-verità kienu jaħdmu. F'mumenti semma li ma jeżistix l-establishment u fakkar kif il-Partit Nazzjonalista l-Aqda Repubblika u Simon Busuttil qed jaħdmu flimkien. Aħna l-Partit Nazzjonalista Repubblika jienu Simon